Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal li waħda mill-vantaġġi tar-reġistrazzjoni tal-kirjiet hija li wieħed ikun jaf eżatt il-prezzijiet f'lokalitajiet differenti. Qal li mindu l-Awtorità tad-Djar bdiet tippubblika r-rapport dwar kirjiet reġistrati kienu bosta l-stakeholders li talbu sabiex l-informazzjoni tkun aċċessibbli għal pubbliku. Spjega li nħolqot calculator diġitali li tkalkula l-kirja f'lokalitajiet differenti u l-ammont ta' kmamar tas-sodda. Fakka li madankollu l-kirja tista' tvarja minn żona għall-oħra fil-lokalità. Il-qajna dik is-suġġeriment u llum għandna dak l-aċċess huwa pubbliku fejn inti tista' tidħol fil-lokalità li inti qed tippjana li tirresidi fiha jekk inti barrani kif ukoll jekk inti Malti qed tippjana wkoll biex tiċċaqlaq u hemmhekk ikollok idea ċara ta' kemm huma l-prezzijiet reġistrati u kif qegħdin imorru skont it-talba tal-bżonnijiet tal-familja tiegħek. TVM News tansal il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar biex jelenka kif dawn il-bidliet diġitali li qed timplementa l-Awtorità se jimpattaw lin-nies. X'kien jiġri qabel ma bdejna niddiġitalizzaw dan is-servizz? Il-klijenti kienu jissottomettu rċevuti ta' 3 xhur biex imbagħad il-pagamenti jkunu f'perjodi differenti. Illum permezz tal-informazzjoni li għandna diġà permezz ta' reġistrazzjoni tal-kuntratti tal-kirjiet privati, dik l-informazzjoni mhix tintalab u l-pagament qed joħroġ kull xahar. Irrimarka li l-informazzjoni kollha li qed tiġbor l-Awtorità tad-Djar mir-reġistrazzjoni tal-kirjiet u mill-iskemi tagħha qed tgħinha biex toħloq benefiċċji ġodda li jindirizzaw ir-realtajiet tan-nies.